Il-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia Sar il-Messaġġier tal-fake news fejn jitkellem b'fatti żbaljati f'idejh u meta jinqabad jippersisti f'dak li jrid jgħid u jinjora l-verità. Qalu dan id-deputati Laburisti Rosianne Cutajar u Alex Muscat f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Partit Laburista li matula tkellmu dwar l-iżbalji fattwali li qiegħed jagħmel Adrian Delia. Bl-aħħar każ ikun fil-qasam tal-ġustizzja fejn Delia baqa' jippersisti f'gidba li sparixxi droga kannabis mill-strong room tal-qorti meta nstab li kienet immarkata ħażin fl-2004 fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista. Huwa baqa' jippersisti fil-gidba li l-gvern irid jaħbi każ fejn allegatament ħaddiem babas xi provi tal-qorti meta kien il-gvern li s-sena li għaddiet ħabbar li nqabad dan il-każ u saħansitra tieħdu passi b'nies jitresqu l-qorti wara investigazzjoni. Id-deputat Laburista Rosianne Cutajar qalet li l-attitudni li Adrian Delia jippersisti fil-fake news turi li għadu ma fehemx ir-responsabilita li ġġorr il-kariga tiegħu. Fil-waqt li fakret kif fil-waqt li jitkellem fuq il-ġustizzja, Adrian Delia maħa ibda passi fil-konfront ta' deputat nazzjonalista Tony Bezzina li nstab li ġiel ħaddiema jiffirmaw dikjarazzjoni falsa meta għamlu xogħol fil-gażin nazzjonalista ta' Żurrieq. Tal-ablajta ta' mod ġdid u llum sena wara mill-ħatra tiegħu il-medja tiegħu spiċċat imqabbla mal-propaganda tal-gvern Russu. Għaddiet sena m'għandna xejn ġdid għajr mill-fake news saret l-ordni tal-ġurnata. Id-deputat Laburista Alex Muscat fisser kif wieħed mill-għanijiet tal-ispin u l-fake news ta' Delia u li jipprova jnaqqas xi ftit mill-pressjoni interna illi għandu fejn il-Partit Nazzjonalista huwa partit mifni bl-inkwiet. Huwa ta' għajb illi għandek il-Kap tal-Oppożizzjoni li qed jinqeda b'fake news, qed jinqeda bistejjer li effettivament huma gideb b'invenzjonijiet bistejjer riċiklati anka kif ikkonfermati issa mhux biss mill-Partit Laburista, imma anka mill-medja indipendenti biex jipprova jiddevja l-attenzjoni minn fuq il-partit maqsum tiegħu. Huwa fakkar ukoll fit-titjib li qed isir fil-qasam tal-ġustizzja li ġie rikonoxxut ukoll mill-Kummissjoni Ewropea.